li tiju hemm xi ħadd li ma jistax taf li kull darba li tieku hemm xi ħadd li qiegħed imut bil-ġuħ u kieku taf ma toqgħodx bil-qeda u ma tagħmel xejn kieku taf kieku tal-inqas tipprova tgħin kieku taf kieku ma tibqax tinganna kieku taf kieku tieqaf tikkundanna. Taf li meta tarmi u wejġek għaliex tħoss li ma jiġux hemm xi ħadd tħoss il-bart taf li meta ddajjat għaliex iddejjaqt xi ħadd itjaq l-aswat u ma jgħid xejn